Malta tinsab ħerqana li fit-12 u 13 ta' Novembru li ġej tieħu sehem fil-Konferenza Internazzjonali dwar il-Libja bil-ħsieb li l-qawwiet ta' kontra xulxin jinġibu madwar mejda u jiġi xprunat proċess ta' dialogu. Għal dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela waqt l-indirizza l-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea fil-Lussemburgu. Il-Ministru Abela qal li fil-waqt li għatem tama l-elezzjonijiet inklusivi, ħilsa u ġusti fl-10 ta' Diċembru kif kienu ħabbru l-mexxejja Libjani f'konferenza simili li tlaqet f'Pariġi f'Mejju li għadda, Malta temmen li jkun tajjeb li l-komunità internazzjonali jkollha pjan B fl-eventwalità li dan ma jseħħx. Huwa fisser kif l-Unjoni Ewropea jeħtieġ li jkollha leħen wieħed quddiem din il-kwistjoni e kif biex il-Libja toħroġ mill-isqaq li daħlet fih hemm bżonn ta' strateġija komprensiva. We need to be supportive of the Libyan people for Libya to become a stable country and of course to have elections if the current circumstances of course permit to have these elections. Min barra l-kwistjoni tal-Libja l-laqgħa tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin iffukat ukoll fuq l-aspetti esterni tal-migrazzjoni. Dwar ir-rispons għall-aħħar żviluppi, il-Ministru Abela tenna l-importanza tas-solidarjetà. Irrefera wkoll għall-appoġġ ta' Malta għal Fond ta' Emerġenza tal-Unjoni Ewropea għall-Afrika u ħabbar li pajjiżna diġà qiegħed fost l-ewwel 10 donaturi mill-Unjoni Ewropea bħala kontribuzzjoni ras għal ras. Mistoqsi wkoll dwar Brexit, il-Ministru Abela tenna l-importanza ta' dialogu. Well, I think we need to understand each other better, but more importantly, I think that the EU has rules and regulations that have to be abided. Intant il-Kunsill adotta deċiżjonijiet dwar ftehim ta' kummerċ ħieles u ftehim dwar il-protezzjoni tal-investiment bejn l-Unjoni Ewropea u Singapore li huwa mistenni li jiġu ffirmati fil-marġini tal-laqgħa bejn l-Asja u l-Ewropa li se ssir fi Brussell nhar il-ġimgħa li ġej.